se jimxi 48 kilometru u jżur 48 destinazzjoni kulturali għal 48 sena minn twelidu. Din l-inizjattiva msemmija l-istorja tkompli li se jkun qed jimbarka fuqha l-esploratur lokali Konrad Nilgat. Jiena ħajkoll il-birthday fit-29 ta' Jannar, fit-29 ta' Jannar, u xtaqt li flok nirċivi xi ħaġa jiena iktar nagħti xi ħaġa lill-pubbliku u iktar il-wirt kulturali ta' pajjiżna. Gat li permezz tal-medja soċjali qajjem ħafna rfien dwar il-wirt kulturali li għandna madwar pajjiżna, tkellem magħna favur il-preservazzjoni ta' dak li għandna biex nissalvagwardjaw għall-futur. Din l-attività se tibda għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu u mistennija li tibqa' għaddejja għal madwar 10 sigħat. Ħajkunu 10 sigħat ta' mixja li jiena ħanitlaq minn Birkirkara u nżur 48 post ta' wirt kulturali illi diġà esplorajna aħna u t-tim tiegħi. L-idea hija li matul il-mixja kull meta ngħaddim quddiem post ta' wirt kulturali li huma markati fuq il-mappa tagħna, se nkunu qed nagħtu informazzjoni dwar dak is-sit partikolari. Kif ukoll netteċċjaw links ta' jew TikTok jew YouTube meta aħna diġà urejna dan il-post minn ġewwa. Ma dan l-istazzjon Gat qasam ukoll idea oħra li mistennija toħroġ minn din il-mixja. Għadna ma tantx qed nisħaq fuqha, però ħanipprova nagħmel l-ewwel rekord ta' mixi f'ħin qasir u li ħankunu qed nżuru daw l-wirt kulturali kollu Malti. Ġifieri s'issa m'hemmx dan ir-rekord u ħanippruvaw niċċalenġjaw għalih. Minkejja t-tul tal-mixja Gat qed jistiedel lill-iskejjel biex jingħaqdu f'din l-inizjattiva u bekk jitqajjem aktar għarfien. Qed nipprova nistieden l-iskejjel ġabba t-teammates il-prinċipala biex min irid jingħaqad jagħmilhom outing it-tfal f'wieħed minn daw il-wirt kulturali li aħna żorna li huma safe u jistgħu joħdu t-tfal. U meta ħankun għaddej jien ħankun stop and go, ġifieri touch and go, mhux ħanoqgħod nieqaf u nidħol ġewwa għax inkella għandi ċertu ħin li rrid nagħmilha. Li nieħdu group photo. Din il-mixja se tkun qed tixxandar fuq il-paġna ta' Gat CNG Trek Ventures biex bekk il-pubbliku ikun jista' jgawdi u jħossu parteċipi fl-inizjattiva filwaqt li min irid jista' juża il-hashtag l-istorja tkompli.